F'Settembru mistennija titwielet l-ewwel tarbija lil koppja li għamlet użu mis-servizz tal-IVF offrut mis-Servizz tas-Saħħa Pubblika f'pajjiżna. Il-proċess tal-IVF kien suċċess mhux biss għal din il-koppja iżda l-25% mill-koppji li jagħmlu dan it-trattament. L-IVF qed isir b'xejn għall-ewwel darba fis-settur pubbliku u qed jagħti xaq ta' dawl lin-numru ta' koppji li jixtiequ tarbija. Bħalissa hemm 225 koppja li huma reġistrati biex igawdu dan is-servizz. Dawn huma persuni tas-sess oppost li qegħdin f'relazzjoni stabbli u li għandhom bejn 25 u 42 sena. It-tabib Denis Vella Baldacchino jispjega dwar il-proċess. L-ewwel grupp li għamilna f'Jannar tinsix li aħna targetjajna in-nies li kienu joqorbu l-età il-massima li l-IVF qed tiġi offruta. Hawnhekk kellna riżultati tajbin ukoll. Kuntenti, n-nies hemm diversi nisa li nqabdu pregnant u obviously mixjin qed insegwuhom issa tul il-pregnancy tagħhom it-tqala tagħhom. Dan hu proċess fejn il-bajda tal-mara tkun iffertilizzata miż-żerrija tar-raġel f'ambjent barra l-ġisem, iżda s-servizz imur lil minn hekk. Il-proċess tal-IVF mhux just IVF. Inti t-tabib jew l-speċjalista jirreferi il-koppja fl-isptar Mater Dei fil-klinika tal-infertilità, hemmhekk jiġu assessjati, jittieħdu t-testijiet tad-dem biex niskrinjawhom, u skont il-ħtieġa jista' jiġi offrut l-IVF. Magħhom importanti li jkollna il-counseling nippreparaw il-koppji kemm waqt il-proċess, kemm wara l-proċess kif ukoll qabel għax huwa proċess li jinvolvi ħafna dedikazzjoni u preparament tal-ġenituri. Kien imwaqqaf ukoll laboratorju f'Mater Dei apposta għall-irġiel imsejjaħ Androlab li ma' laboratorju jservi biex ir-raġel jipproduċi żerrija friska. Dan il-laboratorju waħdu ġie jiswa mal-200,000 euro. L-unika ħaġa li jridu jħallsu l-koppji huma l-mediċini qabel it-trattament. Taħt amministrazzjoni preċedenti kienu ntefqu €1/3 euro f'apparat għall-IVF, iżda mill-2007 sal-2012 qatt ma ntuża.